Il-minority leaders li jirrappreżentaw il-Partit Nazzjonalista kommessi li jkomplu jaħdmu għal ġid tal-komunitajiet tagħhom. Dan kien il-messaġġ prinċipali waqt laqgħa li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma' numru mill-minority leaders li jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista f'diversi kunsilli lokali f'Malta. Din kienet it-tieni minn sensiela ta' laqgħat li qed ikollu Adrian Delija b'mod virtwali mal-minority leaders. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat iltaqgħu wkoll ma' numru ta' sindki. Adrian Delija tkellem dwar l-importanza li l-kunsillieri lokali għandhom jibqgħu f'kuntatt ma' residenti lokali u ringrazzja mhux biss lil minority leaders li jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista fil-kunsilli lokali iżda anke lil-lat ta' kunsillieri oħrajn tax-xogħol li jwettqu minkejja li mill-minoranza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista talab sabiex kull kunsillier filwaqt jġib l-interess ta' resident l-ewwel ikun viġilanti fuq il-ħidma tal-kunsill lokali rispettivi sabiex nassiguraw li f'kull kunsill lokali jkun hemm it-trasparenza u governanza tajba. Min-naħa tagħhom, il-minority leaders li ħadu sehem fid-diskussjoni tkellmu dwar numru ta' problemi li qegħdin iħabbtu wiċċhom magħhom u mawrew il-frustrazzjoni tagħhom għall-arroganza tal-gvern fost oħrajn għaliex jidħol jagħmel xogħlijiet fil-lokalitajiet mingħajr ħadd ma jkun jaf. Il-minority leaders tkellmu dwar l-isfidi li ġabet magħha l-imxija tal-COVID-19 u qalu li minkejja kollox din is-sitwazzjoni ġabithom iktar qrib in-nies, speċjalment fil-bżonnijiet li kellhom. Adrian Delija awgura iktar ħidma f'dan il-qasam tant importanti u għall-qalb il-Partit Nazzjonalista. Għal din il-laqa, Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Naġus, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall kunsilli lokali Karl Guder, kif ukoll il-Koordinatur tal-Kunsilli Lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.